Il-proġett tal-junction tal-Kappara mistenni jibda wara li jitlestew ix-xogħlijiet fuq triq il-kosta f'Baħar iċ-Ċaq. Dan biex ma jinħoloqx traffiku żejjed fit-toroq. Ħabbar dan il-Ministru għat-Trasport u l-Infrastruttura Joe Mizzi meta kien qiegħed jitkellem fil-Parlament it-tnejn filgħodu. Bħala parti minn dan il-proġett li t-tender tiegħu se jagħlaq tul il-ġimgħat li ġejjin se jkun hemm ukoll investiment ta' 3 miljun euro biex jiġu mtejba it-toroq tal-madwar. Dawn it-toroq se jkunu qed iservu ta' rotot alternattivi għat-traffiku waqt li jkun għaddej ix-xogħol fuq il-junction. B'dan l-investiment se jkun qiegħed jiġi eliminat ħafna mit-traffiku li jinġema' f'din iż-żona partikolari fl-aktar ħinijiet beżlin tal-ġurnata. Il-Ministru Joe Mizzi fakkar li dan il-proġett kien ilu mwiegħed sa mill-1995, iżda kien biss f'din l-aħħar sena li jingħata l-ispinta meħtieġa. Mizzi rimarka kif it-tender kellu jerġa' jibda minn proċess ta' awditjar u reviżjonijiet tekniċi kif ukoll legali. Eventwalment kien f'Settembru ta' din is-sena li nħarġet sejħa l-offerti għall-bini ta' żewġ flyovers fil-Kappara.